trasport tal-morda f'Lourdes u Mtall. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtallmalta.org jew ċempel 7922 6606. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazza tiegħek jistħoqilna li tagħmmar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sida li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla kienet il-sin wieħed u kliem wieħed. Meta l-bnedmin telqu mill-Lvant sabu wita f'Art Sinar u baqgħu hemm. U qalu wieħed lil ieħor ejjew nagħmlu l-madum u naħmuh sewwa. U l-madum kienu jużawh flok il-ġebel u l-qatran flok it-tajn. U reġgħu qalu ejja nibnew belt għalina u torri bil-quċċata tiegħu tilħaq is-smawiet u nagħmlu isem għalina ħalli ma ninxterdux ma' wiċċ ikollu tal-art. U l-mulej niżel jara l-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu l-bnedmin. U l-mulej qal arhom, poplu wieħed u l-sin wieħed għalihom il-koll. U dan għadu l-bidu ta' xogħolhom, issa kull ma jiġihom f'rashom xejn ma jaqtalhom qalbhom. Ejja, ħaninżlu nħablulhom il-sienhom ħalli ma jiftemux il-sien xulxin. U l-mulej xerridhom minn hemm għal fuq wiċċ l-art kollha u waqfu mill-bini tal-belt. Għalhekk bdew sejħula Babel għax hemm ħawwet il-mulej il-sien l-art u minn hemm xerridhom il-mulej mal-wiċċ kollu tal-art. Il-kelma tal-mulej Irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Ħin il-poplu li ju għażel bwirtu. Flimkien? Ħin il-poplu li ju għażel bwirtu. Il-mulej jixxejjen il-femiet tal-ġnus. Ifixkel il-ħsibijiet tal-popli. Imma l-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem. Minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Flimkien? Ħin il-poplu li ju għażel bwirtu. Ħin il-ġens il-mulej u Alla tiegħu. Il-poplu li ju għażel bwirtu. Mill-għoli ta' smawiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Flimkien,
ħin il-poplu li wasel l-virtu. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jaraf emilhom kollu. Flimkien ħin il-poplu li wasel l-virtu. Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-mulej, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jien għarraftulkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh in-nies flimkien mad-disċipli tiegħu u qalilhom: jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħu tal-Evanġelju isalvah. Għax jiswilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Xi prezz jista' jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax jekk xi ħadd minn dan in-nies ħżien u midneb tal-lum qatt jistħi minnu minn kliemi, bin il-bniedem ukoll qatt jistħi minnu meta jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġel imqazza. Qalilhom ukoll tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minnkom li qegħdin hawn li żgur ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw il-wasla tas-satna ta' Alla monija bil-qawwa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Dawn it-tlieta isemmihom Ġesu għal min irid ikun disċiplu tiegħu. U jgħid illi min irid jimxi warajh għandu dawn it-tlet għażliet fil-ħajja li huma importanti. X'jiġifieri jiċħad lilu nnifsu? Meta jien niċħad lili nnifsi xi tfisser din? Ġesu mhux qed jgħid li aħna m'għandniex infittxu li nkunu aħjar fil-ħajja jew li niżviluppaw it-talenti tagħna jew anki li nfittxu tassew dak li fil-ħajja jgħinna biex nimxu l-qudiem. Ma jfissirx hekk tiċħad lilek innifsek. Imma niċħad lili nnifsi jfisser li jien niċħad l-ewwel nett il-ħażen li jkun hemm fija jew madwari u influwenza lili u li jekk ma noqgħodx attent immexxini fit-triq żbaljata. Niċħad lili nnifsi jfisser niċħad lejra, il-mibeda, il-sentimenti f'qalbi illi iffixklu il-paċi, l-egoizmu. Dan li qed jgħid Ġesu tiċħad lilek innifsek. Meta niċħad lili nnifsi qed niċħad dak li fil-fatt immexxini fit-triq ħażina. U hemm ukoll meta tgħid jiċħad lilu nnifsu ġifieri li jiena niċħad dak li fih innifsu mhuwiex ħażin imma jekk ma noqgħodx attent ma jħallix post spazju għal Alla fil-ħajja tiegħi. Pereżempju il-ġid jew l-ambizzjoni li jekk ma noqgħodx attent dawn il-ħidmiet fil-ħajja tiegħi ma jħallu spazju għalhekk irid noqgħod attent anki niċħad dak li ma jħalli spazju lill-mulej. Ġesu jgħid ukoll jerfa' salibu. X'jiġifieri terfa' salibek?
Salib fi żmien Ġesu mod speċjali anke kien ħaġa waħda mal-tifsira ta' tbatija, ta' umiljazzjoni, ta' mewt. Meta Ġesu qed jgħid li jiena nerfa' salibi, ġifieri li jiena lest li nbati għal dak li hu sewwa, jew lest illi id-tbatija noħodha anki b'sens qawwi li jagħtina l-mulej bil-għajnuna tiegħu, imma meta jgħid hawnhekk Ġesu nerfa' salibi qed jgħid li nagħmel dak li hu sewwa. Fieri jista' tkun pereżempju minħabba xi persuna li tkun issa s-salib, jew minħabba xi tip ta' xogħol jew xi jsir fuq ix-xogħol li jkun għaliha s-salib jew minħabba mart li jkun għaliha s-salib. Imma rridu noqogħdu attenti anki għaliex Ġesu meta jgħid terfa' salibek ma jfissirx li inti taċċetta sitwazzjoni ta' abbuż. Jekk inti, ħanġib eżempju, qed tbati minħabba vjolenza domestika fil-dar, kemm minħabba swat, kemm minħabba xi weġgħat oħra, kemm minħabba insulti kontinwi. Jekk inti vittma ta' vjolenza domestika, li terfa' s-salib tiegħek ma jfissirx li inti tgħid isma' dan huwa s-salib issa, noqgħu u naċċetta sitwazzjoni ta' abbuż. Għandek salib, imma s-salib huwa li tieħu il-passi kollha meħtieġa biex toħroġ mis-sitwazzjoni ta' abbuż, biex ma tibqax vittma. Dik hi t-triq li kultant jibsa verament u teħtieġ anki l-appoġġ u l-għajnuna. Dak hu s-salib li trid terfa' f'sitwazzjonijiet bħal dawn. Għalhekk aħna rridu noqogħdu dejjem attenti x'inhu s-salib tiegħi hawnhekk fis-sitwazzjoni. Kultant hemm anki salib fis-sens li tipprova tagħmel it-tajjeb u taqlaħa fuq wiċċek. Imma meta inti taħdem għal dak li hu sewwa, veru li kultant dan ifisser salib li terfa' salibek kif jgħid Ġesu. Ma Ġesu jgħid ukoll jimxi warajja. Il għaliex minnu dixxiplu jimxi wara Ġesu. Aħna msejħin biex nimxu warajh. Jekk jiena Ġesu jkun tassew ir-raj tajjeb li jmexxini, hemmhekk jiena dixxiplu tiegħu. Jekk jien nimxi wara ħadd ieħor jew wara min ibedni minn Ġesu, hemmhekk mhix mixi warajh, mhix il-bogħod minnu. U għalhekk aħna rridu naħsbu tassew kif nimxu warajh. Insegwu lilu f'dak li jgħidilna, f'dak li jitlob minna, għax nafu li mexjin fit-triq tajba. Dejjem mhix faċli din, u dejjem se jkollna għażliet li rridu nagħmlu. Għalhekk Ġesu jgħid ukoll min irid isalva ħajtu jitlef jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi tal-Evanġelju jisalva. X'ifisser titlef ħajtek? Ifisser tagħti ħajtek bħal m'għamel Ġesu. Li inti li jmexxik fil-ħajja huwa tassew dan l-ispirtu ta' mħabba li tfisser għotja, mhux li tfittex lilek innifsek. Għax min ifittex lilu nnifsu jekk inti tfittex biss fil-ħajja is-suċċess, il-poter, il-flus, il-pjaċir, bħalanijiet fihom infushom, hemmhekk hemm dak li qed jgħid Ġesu hawnhekk x'iswilu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha, jikseb dawn l-affarijiet u mbagħad jitlef ħajtu, jitlef l-iktar importanti li tgħix ħajtek tassew fil-paċi u l-imħabba ta' Alla. Jew nitolbu l-Mulej illum li aħna bħala d-dixxipli tiegħu nisimgħu din il-kelma tiegħu nożuha f'qalbna nwettquha f'ħajjitna. Li aħna nimxu warajh billi niġdu lil nfusna fejn meħtieġ nerfgħu is-salib tagħna u ikun dejjem hu li jmexxina ħalli aħna nimxu fit-triq tajba.
Ejjew issa nqegħdu quddiem il-mulej it-talbiet tagħna b'din il-fiduċja li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal il-bxara tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal Papa Franġisku li qed irkoverat l-isptar biex inti tagħtih l-għajnuna kollha li jeħtieġ ħalli jirkupra f'saħħtu u jkompli jaqdik fil-missjoni li se jaħtlu għaliha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk ukoll li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem mulej l-qaħħom fi ħdanek għad il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Għamil mulej li din l-offerta tnaddafna u ġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem il kull min jagħmel ir-rida tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajra tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajra ċoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqtuk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għozza ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin lejh.
noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Nofru dan il-Rosarju l-lum għal Papa Franġisku biex mulej jagħtih il-grazzja li jerġa' jieħu saħħtu u jagħtih kull għajnuna li jeħtieġ kif hu bħalissa rikoverat l-isptar. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għallik jismat talbtana dak it-twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni flor ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat talbtana dak it-twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina
u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, hu ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija imbirkinti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara tliet tal-agonija miet. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobitna, ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turuframent lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħelsna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Mill-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin.
Itlob għalina. Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħollarina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażlu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Alla l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħanejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbiru Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha,
Birek jitlugdu jistaħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Birek San Giuseppe Ruska s-sismu taħħa. Birek għalla flanċli u l-qaddisin kollha tiegħu.